Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:09 dejjem fuq One. Barra l-qorti, il-Prim Ministru Robert Abela appella lil kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech biex jiġbdu ħabel wieħed fil-kawża tal-arbitraġġ internazzjonali dwar il-kawża tal-isptarijiet. Il-Prim Ministru tenna dan il-messaġġ f'kummenti mal-ġurnalisti wara li l-Gvern ressa is-sottomissjonijiet tiegħu fil-kawża li nfetħet mill-istess Grech u Adrian Delija kontra l-Avukat tal-Istat dwar l-isptarijiet. Ejja niġbdu ħabel wieħed fl-arbitraġġ internazzjonali. Ejja ma nippruvawx nagħmlu kawża quddiem il-qrati tagħna li nippruvaw nimminaw iċ-ċansijiet u l-opportunitajiet li għandu l-Gvern kontra Stewart quddiem l-arbitraġġ internazzjonali. Jiena propens li sa fejn il-limiti tal-konfidenzjalità jippermettu u nista' nafdal il-kap tal-Oppożizzjoni nagħtu l-andament tal-proċeduri, nagħtuhom l-azzjonijiet kollha li qed jagħmel il-Gvern, nistgħu nieħdu suġġerimenti min-naħa tal-Oppożizzjoni ma jiġbdu l-interess nazzjonali f'dan il-proċeduri ta' arbitraġġ. Mal-ġurnalisti, Dr. Abela sostna li b'din il-kawża li fetħet l-Oppożizzjoni kontra l-Avukat tal-Istat qed tipprova tirbaħ punti politiċi. Ma jaqbilx għal kulħadd illi f'dak l-arbitraġġ li huwa l-vera forum ta' fejn aħna nistgħu nikkawtelaw l-interessi tal-Istat flok hawnhekk biex noqogħdu nirbħu l-punti partiġjani politiċi, ma jaqbilx li niġbdu ħabel wieħed dal-appell il-kap tal-Oppożizzjoni qed nagħmlu llum b'mod formali, għamiltulu aktar qabel b'mod informali. U nagħmlu dik l-istedina. Mill-ġdid ma nqogħdux niġu hawnhekk biex nirbħu l-punti politiċi dak għandna kampanja ta' 5 xhur noqogħdu niddibattuhom hemmhekk imma fejn hemm verament l-interessi tal-Istat niġbdu ħabel wieħed lest li nagħtu l-informazzjoni kollha li tista' tingħata l-kap tal-Oppożizzjoni u ngħidu verament aħna għandna dil-kwistjoni ta' interess nazzjonali ejja nipparteċipaw fiha flimkien. Fil-qorti quddiem l-imħallef Giovanni Grixti, l-avukat tal-Gvern Dr. Ian Borch tenna li l-kawża l-Oppożizzjoni hi surreali fis-sottomissjoni tal-Gvern intqal li hu fl-interess u l-obbligu li l-Gvern jintervjeni fil-kawża biex iħares is-seta li għandu permezz tal-mandat li jingħata mill-poplu b'mod demokratiku. Ġie argumentat ukoll li din il-kawża li fetħu Grech u Delija ġiet wara diversi strateġiji mill-Partit Nazzjonalista kontra l-Avukat Ġenerali u l-Kummissarju tal-Pulizija. Mal-ġurnalisti, il-Prim Ministru Robert Abela reaġixxa hekk dwar l-azzjonijiet tal-Oppożizzjoni. Dalgħodu żvolġit sitwazzjoni unika nsejħilha hekk ġewwa l-awla tal-imħallef Grixti fejn is-sottomissjonijiet tal-kap tal-Oppożizzjoni kienu juru b'mod mill-aktar ċar kemm il-Partit Nazzjonalista qata' qalbu milli jmexxi lil dan il-pajjiż litteralment jaf illi m'għandux il-fiduċja tal-poplu u allura qed jipprova jagħmel huwa illi iżarma is-setat tal-Gvern milli jmexxi dan il-pajjiż u ftit dak is-setat bis-saħħa tal-qorti jimxu lejn l-Oppożizzjoni. Ġifieri dak li trid l-Oppożizzjoni huwa jew hija sitwazzjoni kostituzzjonali u istituzzjonali fejn l-Oppożizzjoni mill-minoranza tmexxi il-Gvern.